Bħallum 62 sena kienu saru l-elezzjonijiet ta' frar tal-1962, dak iż-żmien l-elezzjoni kienet mifruxa fuq 3 ijiem hekk kif saret bejn 17 u 19 ta' frar. Din l-elezzjoni fil-bidu tas-sittinijiet tibqa' mfakkra għal 51,000 persuna li vvutaw lil Partit Laburista dak iż-żmien immexxi mill-Perit Domingos Mintoff, dawn jibqgħu magħrufa bħala Soldati tal-Azzar. L-interdett mill-Knisja dak iż-żmien immexxija mill-Arċisqof Mikil Gonzi kien fisser li kull min jivvota mar xi meeting jew ara gazzetta tal-Partit Laburista kienet jagħmel tnub mejjed. Din l-ordni mill-Knisja kienet ħarġet f'April ta' sena qabel, jiġifieri l-1961. Dan iż-żmien ikraħ għall-istorja ta' pajjiżna kien wassal biex dawk li ħadnu il-prinċipji Laburista spiċċaw iżżewġu fis-sagristija u dawk li mietu f'dawn iż-żminijiet kienu indifnu fil-parti magħrufa bħala l-Miżbla, il-parti mhux konsagrata fiċ-ċimiterju.